Orest Zammit ta' 61 sena mill-Ħamrun trasaq il-qorti wara li l-Pulizija verifikat li f'temp ta' 7 snin għamel depożiti ta' flus kontanti ta' 1,800,000 euro li kienu qed imorru għall-lob tal-azzart online. Fil-qorti ġie spjegat mill-Pulizija li dħul leġittimu tiegħu fil-fatt huwa ta' madwar 160,000 euro għal 7 snin. Intqal ukoll li Zammit ikkopera mal-Pulizija u qalilhom hu stess li kien hemm xogħol li kienet jagħmel li ma kienx dikjarat. Zammit wieġeb mhux ħadet tal-akkużi miġjuba kontrih u nżamm arrestat. Markita Farrugia, ta' 3 tfal u għandha 36 sena u Kurt Muscat ta' 27 sena inżammu arrestati wara li kienu mixlija fost l-oħrajn bi frodi li kellhom fuqhom armi mingħajr liċenzja meħtieġa u illi jeddew lil xi persuni fosthom Ministru tal-Gvern. Fil-qorti intqal kif Farrugia allegatament ħadet xi flus minn mara oħra u kif faqet il-pandemija din bdiet tistaqsi kif sejjer it-tali investiment. Il-prosekuzzjoni qalet illi brabta ma' dan il-każ kien hemm aktar minn 30 recording ta' telefonata mill-akkużata lill-allegat vittma anzjana, fejn fihom l-akkużata tinstema' tgħeddet l-allegat vittma. Intqal ukoll li Muscat jinstema' f'recording minnhom. Il-qorti semmet ukoll kif l-allegat każ ilu għaddej ma' 3 snin u illi wara tiftix illi saret f'darhom instabu 4 armi tan-nar mingħajr liċenzja, 2 minn dawn kienu folots. Il-qorti ċadet it-talba l-ħelsi mill-arrest taż-żewġ akkużati iżda irrakkomandat illi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin Markita Farrugia tingħata l-għajnuna kollha li għandha bżonn minħabba illi għandha kundizzjoni medika serja. Ġiet miċħuda t-talba tal-libertà proviżorja ta' Salvo Dalli magħruf bħala Dangerman li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' ibnu Antwan Dalli ta' 37 sena. Dalli kien instabla ħajja btir fl-istonku fil-kamra tal-banju fir-residenza ta' missieru f'Ħalaxa. L-imħallef Consuelo Xeri Herrera ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest għabbażi ta' biża' illi l-akkużat jaf jikkommetti reat ieħor u illi jiġu mittiefsa il-provi tal-każ.